Fine Silem ġew inawgurati sitka shelters. Dan il-proġett li jiswa kważi 6,300 euro, 5,000 minnhom ingħataw taħt skema tal-kunsilli lokali. Dan il-proġett għandu land li jgħin aktar lil dawk li jieħdu ħsieb l-annimali. Il-proġett ta' Cat Cafe huwa mmirazza biex iservi bħala proġett pilota u eventwalment jikber u jiġi mifrux fuq lokalitajiet oħra madwar Malta Għawdex. Għal din l-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo li nnota kif l-iskema tal-Kunsilli Lokali għandha lan li tassist il-prattiċi tajbin ta' ħarsin tal-annimali. Il-Ministru Refalo appella sabiex il-Kunsilli Lokali Maltin u Għawċin jitlu jgawdu minn dan il-proġett għalli l-annimali jixirqilhom faċilitajiet tajbin. Inħeġġeġ jiena l-Kunsilli Lokali kollha kemm ta' Malta kif ukoll ta' Għawdex li jaraw u jibbenefikaw minn skemi li miżmin għażmien aħna bħala Ministeru noħorġu għal ħarsin tal-annimali tagħna.